One Radio huwa l-aktar radju segwit mit-2 sal-ħadd bl-akbar udjenza medja fost l-istazzjonijiet kollha. Dan irriżulta minn stħarriġ tal-opinjoni pubblika mill-Awtorità tax-Xandir. L-istħarriġ juri kif One Radio huwa l-aktar stazzjon li l-udjenza ddum tisma' u l-aktar stazzjon li n-nies tfittex. Minħa l-oħra l-istħarriġ juri kif l-istazzjon One jibqa' l-aktar stazzjon privat u kummerċjali bl-akbar udjenza. Fil-fatt skont l-istħarriġ, One huwa t-tieni l-aktar stazzjon segwit wara l-istazzjon nazzjonali. One igawdi minn udjenza doppja mill-istazzjon Net u fuq dan l-istazzjon One News jibqa' l-aktar produzzjoni mfittxija. L-istħarriġ juri kif hemm jiem fejn l-aħbarijiet tal-One joqrob fl-udjenzi tal-istazzjon nazzjonali fosthom nhar ta' Ħadd fejn skont dan l-istħarriġ One News ikollu l-akbar udjenza. Minkejja li l-aħbarijiet tan-Net jibdew fl-istess ħin, l-aħbarijiet ta' One jibqgħu l-aktar segwiti bl-udjenzi jkunu eluf aktar minn dawk tal-istazzjon kompetitur. Fit-tmiem il-ġimgħa l-istazzjon One huwa l-aktar popolari. Minn fost il-programmi ta' One, Kalamita jżomm postu bħala l-aktar programm magazine segwit fuq One. Fl-istess waqt, id-drama li qed joffri One għal din l-iskeda jibqgħu l-aktar infittxija mit-telespettaturi. Programmi oħra bħala Rani issa, Talk to Me, Strada u Esperti fost oħrajn ukoll igawdu minn popolarità fost l-udjenza.